l-epiklesi. It-talba ewkaristika hija l-qalba tal-Qudiesa. Din it-talba imamula minn diversi partijiet. Fil-ġimgħat li għaddew għedna li tibda bil-prefazzju. Stedina biex aħna nirringrazzjaw lill-Alla. Illum se nitkellmu fuq parti oħra. Insejħula epiklesi. Is-saċerdot jitlob lill-Alla l-Missier biex jibgħat l-Ispirtu Santu fuq l-offerti tal-ħobs u l-inbit, biex dawn jinbidlu fil-ġisem u fid-demm ta' Ġesu. Is-saċerdot meta jgħid hekk jifrex idejh fuq l-offerti. Dan hu ġest antik ħafna li nsibuh sa fit-Testament il-Qadim. Mosè kien ordna lis-saċerdoti biex iqegħdu idhom fuq il-vittma għas-sagrifiċċju biex din tkun milquha minn Alla. Fil-Knisja dan il-ġest sa mill-bidu kien jindika l-għoti tal-Ispirtu Qaddis. Wara l-konsagrazzjoni mill-ġdid insejħu lill-Missier biex jibgħat l-Ispirtu Santu. Din id-darba fuqna biex aħna li se nirċievu il-ġisem ta' Kristu insiru ħaġa waħda bejnietna. Fit-tqarbin aħna mhux biss insiru ħaġa waħda ma' Kristu, imma nidħlu wkoll f'komunjoni maħutna u magħhom niffurmaw il-Knisja, il-ġisem ta' Kristu.